Il-Maratona Festa Ġenerosità bris id-Dar tal-Providenza ser issir taħt it-tinda fil-car park tal-istess dar biex b'dan il-mod il-pubbliku jiltaqa' ma' residenti tad-dar. L-attività ta' tlieta ser tiftaħ b'qudiesa fil-kappella tad-Dar tal-Providenza fid-9 ta' filgħodu. Issegwi l-maratona li ser tixxandar fuq l-istazzjonijiet televiżivi ewlenin u tagħlaq għall-ħabta ta' nofs il-lejl. Id-dar biex topera trid madwar 3,5 miljun euro fis-sena. Din is-sena saru bosta proġetti fid-Dar tal-Providenza fosthom xogħol fil-kappella fejn tneħħa taraġġ li jwassal għall-artal biex issa l-kappella saret aċċessibbli għal kulħadd. Twaħħlu wkoll kmamar tal-banju ġodda, inżebgħu flets u l-bibien saru usa għal iktar sikurtà f'każ ta' emerġenza. Inxtrat ukoll washing machine kbira industrijali. Twaħħlu bandli ġodda adattati għal persuni b'diżabilità u kompla x-xogħol fuq il-multi-sensory room kif ukoll inxtara van ġdid bit-taillift. Ma' dawn infetħet ukoll dar ġdida fil-komunità fil-Qawra. Il-preparamenti waslu fl-aħħar fażi tagħhom li ġalestejna s-sala armata għal pittura u xogħlijiet artistiċi li hemm li ħajkunu irkantati nhar it-tlieta li ġej fid-Dar tal-Providenza stess, fis-sala tad-Dar tal-Providenza stess. U anke taħt it-tinda ovvjament se jkun hemm spettaklu ta' mużika u kant il-ġurnata kollha u fejn ukoll il-pubbliku jista' jagħti donazzjonijiet tiegħu kemm personalment billi jiġi hemmhekk fid-dar u jħalli donazzjoni tiegħu kif ukoll permezz tat-telefons li jkun qed jidhru fuq il-televiżjoni ewlenin, fuq l-istazzjonijiet ewlenin tat-television.